Il-Prim Ministru Joseph Muscat ippubblika kontroprotest li għamel b'risposta għal protest li sar it-tnejn mill-familja Caruana Galizia. Permezz tal-Avukat Victoria Buttigieg mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, il-Prim Ministru Joseph Muscat innota l-iżvilupp importanti li seħħew fl-aħħar jiem mill-istituzzjonijiet tal-pajjiż li għall-kuntrarju ta' dak li ntqal fuqhom jaħdmu u jagħmlu xogħol sew. Il-Prim Ministru ddikjara li bl-ebda mod ma ndaħal u m'għandu ebda ħsieb li jindaħal fl-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Qal li huwa ma jistax jirrispondi dwar l-arresti li setu saru fl-investigazzjonijiet tal-Pulizija jew dwar x'seta' rriżulta mill-interrogazzjonijiet. Sostna li l-arresti huma konferma tal-indipendenza tal-investigazzjonijiet waqt li rrimarka li l-familja Caruana Galizia qed tmur fl-estrem ieħor u tinsinwa li kull min ġie interrogat huwa ħati. Dottor Muscat qal li huwa jiskanta kif wara l-intlaħaq ftehim mal-familja Caruana Galizia dwar il-kompożizzjoni tal-Bord tal-Inkjesta Pubblika issa qed jagħmlu insinwazzjonijiet dwar il-proċess ta' smigħ tal-provi mill-Bord fl-investigazzjoni u fil-proċeduri kriminali. Dwar l-allegat ħtieġa li l-aġir tiegħu jiġi investigat, Dottor Muscat sostna li qatt ma pretenda li huwa l fuq mill-liġi u stqar li l-każ tal-qtil jinsab taħt skrutinju ta' inkjesta maġisterjali li l-iskop tagħha huma l-investigazzjoni ta' kull aġir jew evidenza relevanti u l-preservazzjoni tal-provi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.